Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sebt nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju, kif ukoll għal dawk il-persuni li talbuna biex nitolbu għalihom. Jew għalhekk ħuti nħossuna l-koll kemm aħna l-mistiedna għal din l-ikla li l-Mulej ħejja għalina. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla, Amen. Nitolbu. U Alla, inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu il-preċetti tiegħek biex jistħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena qalu: nonżbulu lill-ġust għaliex hu taxkil għalina fit-triqatna u kontra l-emejjel tagħna biex anfarna x'niksru l-liġi, jexlina għax immorru kontra t-tagħlim li ħadna. Ħanaraw x'veru kliemu, naraw fl-aħħar ser isir minnu. Jekk il-ġust u Iben Alla jaqbes għali ħalla u jeħilsu minnit l-rawwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħrija biex naraw x'it-tubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewd mistħija għax kif jgħidu għandu min ħarsu il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-Mulej u dak li jżomni, il-Mulej u dak li jżomni. Bismek o Alla salvani, għamil liħaq bil-qawwa tiegħek, isma' o Alla t-talba tiegħi. Għati widen għal kliem fommi, ngħidu flimkien, il-Mulej u dak li jżomni. Għax nies gburin għamu kontrija, nies kefrin jonżbu li ħajti. Ma jżommux l-Alla quddiem għajnejhom, ngħidu flimkien, il-Mulej u dak li jżommni. Ara, Alla l-għajnuna tiegħi, il-Mulej u dak li jżommni. Min qalbi nofrilek is-sagrifiċċju, irrid ħaj lill-ismek għax hu tajjeb, ngħidu flimkien. It-tieni qari mill-ittra ta' San Ġakobu Apostlu. Eżiż, fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox hu erf safi. Imbagħad hu erf li jfittex isliem, it-tjubija u l-ħlewwa. Huwa kollu ħniena u frott tajjeb, bla ma jħares l-luċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu sliem jeżiraw fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Mnejn ġej il-ġlied u t-tilmin bejnietkom? Jaqgħu mhux minn dan
mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom. Tixtiequ u ma ssibu xejn. Imbagħad toqtlu tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn. Imbagħad tiġġieldu u titqabdu. M'għandkom xejn għax ma titolbux. Titolbu ma tiksbux. Għax titolbu ħażin. Titolbu ħajkolkom xi tberbqu fix-xalar. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju tagħna biex ikolkom sehem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu u d-dixxipli tiegħu għaddew minn nofs il-Galilea u mar ried lil ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom: Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh u meta ikun maqtul wara 3 jum iqum mill-imwiet. Iżda huma ma fehmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu id-dar staqsihom: X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu siekta għax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad għad bil-qiegħda sejjaħ l-12 u qalilhom: Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel xkejken, qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirajh u qalilhom: Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-ċkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum eżies huwa maqsum f'żewġ xeni nistgħu ngħidu. Għandna l-ewwel parti li tiżvolġi waqt li Ġesu u d-dixxiepli qegħdin f'mixja mexjin u sejrin lura lejn Kafarnawm. U tul din il-mixja Ġesu jitkellem mad-dixxiepli tiegħu dwar kif se jkun it-tmiem ta' ħajtu. It-tieni xena isseħħ kollha ġewwa d-dar f'Kafarnawm. Aħna nafu li Kafarnawm li kienet meqjusa bħala il-belt tal-Midinbin, il-belt pagana għal poplu Ludi, Kafarnawm kien hemm id-dar ta' Pietru. Illum anke min jirnexxielu imur u jżur l-art imqazza għadu jista' jara il-pedamenti u r-rovini ta' din id-dar ta' Pietru. Din id-dar ta' Pietru jitħaddet imbagħad u jirrispondi lill-Apostli. Għaliex? L-ewwel ħaġa, id-dar ta' Pietru hija meqjusa fl-Evanġeli bħala simbolu ġbija tal-Knisja. Il-Knisja hija dik id-dar li tilqa' lil kulħadd fiha. U l-ewwel xena il-mixja
X'irid jgħid biha dan Ġesu? Hija l-mixja tal-ħajja tiegħi u tiegħek. Il-mixja kull ġurnata li aħna nagħmlu fuq dina l-art. Il-mixja tal-ħajja tagħna. U waqt din il-mixja tal-ħajja tagħna, Ġesu jagħmel din id-domanda. Fuq iex kontu qegħdin titħattu intom u mexjin? Din id-domanda Ġesu illum qed jagħmilha lili u lilek. X'inhi dik id-domanda li hemm fil-fond ta' qalbek li inti spiss tagħmel fil-ħajja tiegħek, fil-mixja ta' kuljum? Filgħodu x'ħin tqum, x'tgħid? X'hemm fil-fond tiegħek? Liema huma l-mistoqsijiet profondi ta' ħajtek? Fuq iex titħaddet meta tiltaqa' ma' sħabek? Għaliex ma ninsewx li meta niltaqgħu ma' xulxejn, il-kliem ma jiġix waħdu mill-ajru. Imma meta inti tiltaqa' ma' xi ħadd u tibda titkellem miegħu, x'tibda tagħmel? Dak il-kliem li inti qed tgħid bil-fom, qabel ma qedtu bil-fom kien f'qalbek, imbagħad ġie ffurmat f'moħħok, imbagħad iffurmajtu int fi kliem. Il-kliem juri x'hemm ġo fina. Jekk inti tintebaħ tantu hekk li l-bniedem qed jgħidlek li huwa sinċir, li qed jgħid kliem veru li ħireġ tassew minn qalbu, inti x'tgħid? Kemm għandu qalbu tajba dak il-bniedem, dik il-persuna? Kemm hi sinċira? Imma jekk tintebaħ li dan qed jgħid ħafna kliem fil-vojt, jew kliem li jqarraq bejk, x'tgħid? Kemm hu bniedem vojt? Kemm hu bniedem giddieb, jaħbi l-verità. Ġesu illum qed jagħmlilna din id-domanda. X'inhu huma l-mistoqsijiet li inti tagħmel fil-ħajja tiegħek? Huma l-mistoqsijiet tad-dinja? Id-dinja x'tgħidlek? Fatti id-disċipli għal din il-mistoqsija baqgħu siekta. Għaliex? Għax kienu qed jirraġunaw mhux bir-raġuni ta' min jimxi wara Kristu, imma ta' min jimxi wara d-dinja. U d-dinja x'tgħidlek? Stinka, iġġielet biex tieħu int l-ewwel post. U biex tieħu l-ewwel post xi trid tagħmel illum? Taħfeċ il-minu taħtek, tqarraq b'ħadd ieħor, ma tagħtix każ il-leħen jew il-bżonn ta' ħadd ieħor biex inti titla' fuq. Infatti jaraw eżies l-istess kelmiet li qalilna San Ġagbu fit-tieni jittra llum fit-tieni qari. Eżies fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm is-sib, it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. Fejn hemm il-mentalità jekk f'qalbi hemm u jien nirraġuna l-mistoqsijiet tiegħi li nagħmel ta' kuljum huma biss ta' kif jien ħanaddi lil ħadd ieħor, ta' kif jien ħansib l-ewwel post, mela f'qalbi ħajkun hemm lejra u ħajkun hemm il-ġlied u ħajkun hemm l-inkuntentezza, id-dwejjaq, id-dlam. U San Ġagbu jkompli jgħidilna imma l-erf li ġej mis-sema, ġifieri min jirraġuna mhux bil-mentalità tad-dinja imma bil-mentalità tas-sema, bil-mentalità bil-moħħ ta' Alla, dan huwa erf li jfittex is-sliem, it-tjubija, il-ħlewwa
huwa kollu ħnina u frott tajjeb, bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla għerq. Għax anke din ħafna drabi aħna inħarsu l-uċuħ u nippreferi il-dak mill-ieħor, il-dik mill-oħra. U għalhekk Ġesu jiġborhom fil-imkien fid-dar. Araw kemm is-sabiħa, mhux forsi l-istess ħaġa qed isseħħ magħna bħalissa. Ftit sigħat ilu konna barra. Imma l-mulej ġabarna. Forsi ftit sigħat ilu kienu għaddejjin tant ħsibijiet fuq moħħna. Kif se nagħmel biex nixtri dejkun l-ieħor, kif se nagħmel biex inkun aħjar minn ħadd ieħor, biex nidher aħjar minn ħadd ieħor. U Ġesu l-lejla ġabarna hawnhekk f'din id-dar il-Knisja. U qed jgħidilna jekk tridu tkunu l-ewwel, araw li tkunu il-qaddejja ta' xulxejn. Imma dan Ġesu ma qalux bi kmant. Ġesu qalu għax dak li qalu qed jgħixu. Waqt il-mixja x'kien qed jgħidilhom? Qed jgħidilhom dak li jien mbagħad jikteb San Pawl, u li kien Alla ma qagħdx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, tneżża minn kollox, obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ġesu f'kelma waħda qed jgħidilna komplu imxu warajja. Għax min jimxi warajja jilqa' l-kelma tiegħi u jagħmel ħiltu biex din il-kelma jgħixha. Komplu imxu warajja. U dak li għamilt jien ibdew għamlu intom ukoll. U kif jien ħsiltilkom saqajkom u lbist il-fardal, ilbsu intom ukoll mhux l-ilbies is-sabiħ tal-poter, imma l-ilbies tal-qadi. Ilbsu il-fardal. U dan nagħmluh eżies nibdew minn ġol familja, fil-familja tagħna stess. Nispiċċa b'esperjenza sabiħa li kelli meta kont għaddi l-Italja. Għaddi niftakar iċċelebrajna iż-żwieġ ta' koppja li kienet għalqet 60 sena miż-żewġejn. U din il-koppja kienet koppja tas-sew ħelwa li kienet il-mimmi taż-żgħażagħ tal-parroċċa. Infatti il-festin li jagħmlu wara kien mimli kollu żgħażagħ. Għax din il-koppja dejjem imxiet maż-żgħażagħ. Anke meta konna nitilgħu fuq il-muntanji fil-kampeġġi, kienu jiġu magħhom. U dakinhar iż-żgħażagħ tnejn minnhom daru fuqhom u qalulhom: imma x'inhu s-sigriet biex intom wasaltu biex tiċċelebraw 60 sena ma' xulxin? Fost dawn kien hemm żgħażagħ li kienu ġejjin imsiken minn familji mifrudin u kellhom dawn il-weġat f'qalbhom u għalhekk staqsew din il-mistoqsija għax qatt ma setgħu jifhmuha. U dawn din il-koppja, ir-raġel idur lejn il-mara, jgħidilha nitkellem jien jew int. U l-mara tgħidlu le tkellem inti. U hu idur fuqhom jidħak u jgħidilhom: għax aħna dakinhar ta' żwieġ mhux biss wedna lil xulxin l-imħabba, imma għamilna mħatra flimkien. Min minna ħajjieħu paċenzja l-aktar. Min minna ħajjiskot l-aktar, ħajjgħid l-inqas kliem. Min minna ħajmitt idejh l-aktar. Min minna ħajbati l-aktar għall-ieħor. U dan idur fuq martu u jgħidilha: u x'veru, ħafna drabi jirbaħt int u xi drabi irbaħt jien. Imma għalhekk għadna flimkien għax fittixna li naqdu dejjem lil xulxin.
Dan huwa l-klim ta' Ġesu eżjes. Din hija esperjenza ta' koppja li jgħixet fuq il-kelma ta' Ġesu. Imma l-għażla Ġesu ma jimponija fuq ħadd. Ġesu ħallina ngħixu li rridu, nażlu li naħsbu aħna. Però qed jgħidilna il-għażla tad-dinja fejn twassal u l-għażla ta' dawk li jridu tassew ikunu dixxiepli ta' Ġesu fejn twassalhom. Ejjew nitolbuh għalhekk il-mulej Ġesu. Nitolbuh biex jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Ħalli aħna wkoll kulħadd fl-istat tiegħu, jien bħala saċerdot, intom hawnhekk bħala żgħażagħ, familji, koppji, nanniet, kulħadd jgħix inkomplu din il-mixja tagħna wara Ġesu. Ma naqtgħux qalbna. Ma naqtgħux qalbna. Ġesu għalkemm kienu jillatikaw bejnietom minn minnu l-akbar, ma jċanfarhomx. Jiftilhom bis-għajnejhom. Hekk ukoll jagħmel lili u lilek meta nisbalja. Ma jċanfarnejx, imma jiftaħ li għajnejja. Għax irid lil ġejt, għax irid li jiena nkun f'posti mimli bil-paċi tiegħu. Umu bil-wifqa u nistqarru fl-imkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben l-waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta Spiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum għam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies ejjew nitolbu lill-Missierna tas-sema biex jagħtina id-don tal-erf ħalli jagħmlilna għaddejja umli ta' ħutna. Nitolbu għall-Knisja sabiex hija tgħix is-sejħa tagħha dik li tkun il-għaddejja tal-umanità nitolbu. Nitolbu għal min għandu r-responsabilità pubblika sabiex jaqdi dmiru bi spirtu ta' servizz lejn il-komunità ċivili. Nitolbu. Għalina il-koll sabiex fuq l-eżempju tiegħek mulej nitalmu nfittxu l-aħħar post sabiex bimħabba nkunu kapaċi naqdu u nħobbu dejjem lil xulxin. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej biex tkompli dbirek u ssaħħaħ il-familji tagħna fl-imħabba tagħhom lejn xulxin. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier tal-bnedmin, inti trid li dawk li huma tal-aħħar jiġu l-ewwel. Għatina l-erf li ġej mis-sema biex nilqgħu is-sejħa tiegħek u naqdu lil xulxin. Bi Kristu Siedna.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bijom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fide minn qalbna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha. Ifaħrek bla qiegħda fl-emejja l-kbar tiegħek bi Kristus Siedna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżixt, smewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispirtu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tloħ ix-xemx sanżula jsirlek offerta safja. Għalhekk mulej, aħna ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk, qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li big-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu b'tifkira l-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tloħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha tiegħek li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamil nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun ta' sliem u ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek fil-mixja tagħha lejn id-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet
u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna l-mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin ngħidu flimkien it-talba li tagħna is-Sinjur tagħna Ġesu. Sejrin nitolbuh li tiġi saltnatek, li tiġi l-preżenza tiegħu fostna u din tiġi mhux mill-ajru, imma kull darba li aħna narfu ngħixu l-imħabba ta' bejnietna. Kull darba meta aħna narfu nipprovdu lil xulxin il-għajnuna kif hu jipprovdilna il-ħobżna ta' kuljum. Kull darba li aħna naslu biex naħfru lil xulxin kif hu jaħfer lilna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-miġja u l-jal tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
X'ġara l-lejla. Nġbarna hawnhekk f'din id-dar u il-Mulej Ġisu għadda jservina. Servina billi tagħna kelma għal ġid tagħna, servina billi għadda u f'nofsna u tagħna lilu nnifsu biex ikun l-ikel għal ħajja tagħna. Ħanoħorġu l-barra minn din id-dar biex inkomplu il-mixja tagħna ta' kuljum. U x'se nagħmlu? Nippruvaw ngħixu bejnietna dak li jagħmel magħna f'din id-dar il-Mulej. Naqdu, ngħinu, infarġu lil xulxin. Nitolbu. Mulej, inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tieba tiegħek atina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Siedna. Jew hekk impoġġu l-familji tagħna, l-persuni jeżiesa għalina, il-morda, dawk li qegħdin l-aħħar post. Jew impoġġuhom aħna l-ewwel fit-talb tagħna quddiem Omna Marija u f'isimhom ngħidu l-koll flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.